Fid-dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt il-programm Reporter din il-ġimgħa, il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat inqabad jikdeb dwar żewġ affarijiet kompletament differenti. Minn barra li inqabad jikdeb dwar l-iffirmar tal-kuntratt mal-konsorzju Electrogas li suppost se jibni l-power station ġdida sa Marzu li ġej u tipprovdi l-gass sa 18-il sena li ġejjin, Joseph Muscat biddel ukoll il-verżjoni dwar l-adozzjoni minn persuni tal-istess sess. Waqt il-programm ta' xifhem l-adozzjoni tal-gejs kienet parti mill-programm elettorali Laburista u li dan minn dejjem kienet twemmin tiegħu. Hija kwestjoni ta' prinċipju illi aħna nżommu l-kelma tagħna u nemmnu dak illi ngħidu. Iżda dak li jemmen fih Muscat kien għal kollox differenti minn dak li qal li jemmen fih waqt il-programm Affari tagħna fl-2010. Naqbel ma' dritt ta' civil partnership. Civil partnership li jkun jgħod għal koppji tal-istess sess. Ma naħsibx li għandu jkun jestendi għall-adozzjoni. Ma naħsibx li l-koppji tal-istess sess għandhom jingħataw id-dritt tal-adozzjoni. Waqt Reporter Muscat jammetti din il-U-turn u jgħid li l-pożizzjoni biddilha u skontu intqalet b'mod ċar qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Iżda meta kien mistoqsi dwar l-adozzjoni ta' tfal minn persuni gej f'Jannar tas-sena l-oħra waqt il-kampanja elettorali, Muscat qal li l-interess ta' tfal jiġi l-ewwel u qal li ma jemminx li hemm bżonn tibdil fil-liġi għal dak li għandu x'jaqsam mal-adozzjoni. Jienet illi dejjem inħarsu l-aħjar interess ta' tfal u dik hija l-pożizzjoni tagħna. Llum il-ġurnata diġi hemm pożizzjoni kif qed sewwa inti illi persuna rispettivament mill-orjentazzjoni sesswali tagħha tista' tadotta. Aħna naraw li m'hemmx lok ta' tibdil fil-leġislazzjonijiet, m'hemmx ixxu ta' tibdil fil-leġislazzjonijiet, naraw biss li jittieħed l-aħjar konsiderazzjoni tal-interess ta' tfal. Iżda fir-realtà il-liġi nbidlet u kien proprju l-insistenza ta' Muscat dwar l-inklużjoni tal-adozzjoni ta' tfal li waslet lill-Oppożizzjoni li kienet lesta tivvota favur il-liġi tal-Unjoni Ċivili biex tastieni. Waqt il-stess programm Simon Busuttil ikkonfronta l-Muscat u qalu l-adozzjoni ta' tfal minn koppji tal-istess sess ma kienx fil-programm elettorali tal-Partit Laburista. Muscat jinsisti li kienet ċara u tonda fil-programm elettorali Laburista. Ma kienx fil-programm elettorali. Kienet ċara u tonda. Ma kienx fil-programm elettorali tiegħek. B'mod Kienet fil-programm elettorali tiegħek. Ħarsajn il-kapitlu 6 li jitratta l-libertajiet ċivili fil-manifest elettorali Malta tagħna l-koll kienet biżżejjed biex turi min kien fatwali u min kien qed jikdeb. Fil-fatt il-manifest elettorali Laburista ma jagħmel l-ebda referenza għal tibdil fil-liġi biex tkun tista' ssir adozzjoni ta' tfal minn koppji tal-istess sess.